Kieku kellhom jitqasmu l-400 miljun mal-Kunsilli Lokali ta' Malta u Għawdex, kien ikollhom 6 miljun iktar kull wieħed. Immaġinaw kemm jista' isir ġid f'kull lokalità. Imma minflok daħluhom fil-bot. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt dialogu li sar f'San Pawl il-Baħar, attività illi matula insista li dan il-gvern mhux talli tal-ġenb lis-saħħa iżda saħansitra ħadinna. L-ewwel ħadinna saħħitna u issa wara 11-il sena qed iwiegħed minn kollox. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif dan hu gvern li kontinwament jikdeb lin-nies għal-voti. Ħabbar estensjoni tal-isptar Mater Dei u se jibni is-solari fuq l-emerġenza. Mela issa il-konkos m'għadux ta' kwalità ħażina. Dwar l-ambjent Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jagħtih priorità. Ser naraw illi l-istess liġi naraw kif nimmodifikawha biex inti kollok id-dritt għall-ambjent b'saħħtu fuq livell san u sostenibbli fuq il-livell Ewropew fil-Parlament Ewropew. U fakkar kif innaxxur naraw gvern li qed iħalli kollox mixi għandu bl-importanza li jkunu biss il-voti. Dal-gvern tela il-kulħadd ifendi għal rasu. Bħalissa taf x'għandhom ikkonċentrati biss biex jaraw kif se jġibuk tivvotalhom ħalli jkunu jistgħu jibqgħu għaddejhom blu minn fuq kulħadd. Nesew il-kulħadd, mhux issa biss, imma anki fix-xhur illi għaddew. Bernard Grech fakkar kif Partit Nazzjonalista dejjem kien u se jibqa' jaħdem bit-tmexxija serja sabiex pajjiżna imur fl-aqwa direzzjoni. Nagħmlu l-istudji, nippjanaw, nieħdu d-deċiżjonijiet u nagħtu direzzjoni b'saħħitha u tajba. Dik id-differenza huma jibqgħu jaħdmu bil-geġwiġija u biċ-ċikċifogu. Kien hawnhekk fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar dwar l-importanza tal-vot ta' 8 ta' Ġunju. L-għażla tiegħek saret il-Partit Nazzjonalista biex inti tibda issalva lil pajjiżna. Issa l-għażla m'għadix bejn l-aħmar u bejn il-blu, imma l-għażla tal-kuluri tal-bandiera Maltija biex tperper il-fuq għad-demokrazija, biex tperper il-fuq għall-istituzzjonijiet ħilsa, biex tperper il-fuq għall-libertà, biex tperper il-fuq għalli inti u lidek u l-eżistijak jinħelsu minn din il-mafja kriminali. Indirizzat ukoll dan id-dialogu l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Louise Ampulis li tkellmet dwar numru ta' punti li qed iħallu impatt negattiv fuq pajjiżna kaġun ta' tmexxija tal-Gvern Laburista. Fost dawn semmiet il-fatt li l-istituzzjonijiet m'għandhomx jibqgħu maħtufa, il-ġudikatura ma tibqax taħt attakk kontinwu, l-ambjent ma jibqax jingħata l-ġenb u l-poplu Malti Wawċi jingħata s-saħħa li verament jixxalu. Minnaħa l-oħra kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri qalet li l-Partit Nazzjonalista u verament tal-poplu tant li jassigura li jindirizza nuqqasijiet li hawn f'pajjiżna permezz ta' proposti b'saħħithom la darba ikonna membri parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista jirrappreżentana fi Brussell. Kif akret kif il-Partit Nazzjonalista għandu ħafna proposti li jindirizzaw lil faxex kollha tas-soċjetà.